Il-grupp ta' strateġija dwar il-pensjonijiet nieda l-istrateġija l-irtirar u l-kapaċità finanzjarja li jibbażata fuq l-arfin li pjanar u l-azzjoni għal perjodu 2017 u 2019. L-istrateġija tnediet waqt Business Breakfast u kienet ippreżentata minn David Spiteri Ġinġel, il-chairperson tal-grupp għall-irtirar u l-kapaċità finanzjarja. F'kummenti lil Net News, David Spiteri Ġinġel spjega li matul l-aħħar 12 sena sar ħafna xogħol u ttieħdu azzjonijiet biex titjieb is-sistema tal-pensjonijiet f'pajjiżna. Minkejja dan għal dawk li għandhom dħul medju, il-pensjoni biss qatt mi se twassal biex wieħed igawdi l-istess kwalità ta' ħajja bħal meta kien jaħdem, għalhekk u spjega x'inhu l-iskop ta' din l-istrateġija. Irridu nibnu għarfien biex waslu dal-messaġġ. Jekk inti tixtieq li meta tirtira żomm l-istess kwalità ta' ħajja, mhux biżżejjed li inti tħares u li se tiddependi biss lejn il-pensjoni kontributorja. Pensjoni kontributorja żgur li sattik id-dinjità meta inti tirtira, però mhix sattik l-istess income li kellek. U qal li fis-soċjetà hemm faxxa ta' nies li huma vulnerabbli u li jkollhom prijoritajiet differenti. Faxxa tas-soċjetà llum u tibqa' li hija vulnerabbli. Il-prijoritajiet ta' dil-faxxa hija differenti. Kważi l-prijorità dil-faxxa hija sa jiġri bejn xahar u ieħor. U l-lodda li rridu nużaw biex nibnu dil-kultura twassal li nuħdu aspett differenti. U għalli għalhekk irid ikun hemm aktar tagħlim fost il-ġenerazzjonijiet dwar kif jimmaniġġjaw il-budget tagħhom. Rridu noħorġu u nassiguraw li nagħmlu il-ġenerazzjonijiet kif huma kapaċi jmaniġġjaw il-budget tagħhom, kif budget forsi daqsxejn limitat xorta tista' ikollok healthy food, kif tagħmel il-prijoritajiet tiegħek, kif timmaneġġja d-dejn tiegħek u affarijiet oħra. David Spiteri Ġinġel qal li l-għan aħħari hu li timbena soċjetà fejn il-persuna tkun kapaċi tasal għal deċiżjonijiet informati li jirriflettu ċ-ċirkostanzi personali tiegħu u tal-familja tiegħu u qal li dħul pensjonabbli għal mara u inqas minn ta' raġel u għalhekk huwa aktar faċli li mara taffaċċja l-faqar. Dan jiġri minħabba li ħafna drabi l-mara trid tħalli l-karriera tagħha minħabba trobbija ta' tfal jew biex tieħu ħsieb xi qraba. Matul id-diskussjoni saret l-enfasi dwar l-importanza li min jibqa' jaħdem id-dar jingħata kontribuzzjoni biex jikkontribwixxi għall pensjoni. Saru wkoll diskorsi minn Mark Musu, chairperson tal-grupp dwar il-pensjonijiet, u l-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia.